Li l-iskema tal-eżenzjoni mill-boll għal first time buyers kienet waħda ta' suċċess u għenet ħafna familji dirċar mill-bidu. Iżda tarif li għandu One News jikkonferma dan peress li sissa 7,148 persuna ibbenefikaw minn din l-iskema li ħallit fi bwietom mal-5,000 euro. Il-numru ta' nies li benefikaw mistenni jitla sa' kważi 8,800 kif iżjed persuni jalqu l-kuntratt tagħhom ta' din l-iskema. Fil-fatt sa' 11 ta' Settembru li għadda, il-numru ta' kuntratti magħluqa f'din l-iskema tul l-aħħar sentejn kien ta' 5,263. Barra minn dawn hemm kważi 1,200 konvenju reġistrat li jekk il-kuntratt tagħhom ikun iffirmat sal-aħħar ta' Novembru jibbenefikaw minn din l-iskema. Bekk it-total ta' kuntratti firmati ta' din l-iskema jista' jlaħħaq is-6,461 kuntratt. Diversi minn dawk li għamlu użu mill-iskema tal-first time buyers huma koppji. Fil-fatt, jekk il-kuntratti kollha jkunu konklużi skont kif mitlub mill-iskema, it-total ta' persuni li benefikaw jitla l-kważi 8,800. Fil-budget tas-sena d-dieħla, il-Gvern araf l-importanza li din l-iskema kellha tul dawn l-aħħar sentejn u għal darb'oħra konferma l-eżenzjoni mill-boll għal first time buyers tal-konvenji b'seħħ mill-ewwel ta' Lulju 2015. Fi kliem id-dokument tal-budget il-Gvern ħadem u se jkompli jaħdem għall-ekonomija b'saħħitha u jrid li ż-żgħażagħ igawdu minnha.